Il-Provinċja Agostinjana Maltija ħassret il-festi esterni ta' Santu Wistin li kienu se jiġu ċċelebrati f'ġieħ il-Qaddis fit-tmiem il-ġimgħa li ġej. Id-deċiżjoni ttieħdet fl-isfond tal-allegazzjonijiet serji li saru kontra l-eks kapillan tal-Parroċċa Dun Deo Debono. Fl-aħħar sigħat huwa ġie implikat f'każ serju ta' serq ta' oġġetti sagri mill-istess parroċċa b'valur ta' 100,000 euro. L-aħbar ingħatat l-għada lill-Provinċja beqbil mal-Kurja ħabbret li Debono ma jibqax kapillan tal-Parroċċa ta' Santu Wistin u ma jeżerċitax il-Ministeru Saċerdotali fil-pubbliku sakemm jibqgħu pendenti l-investigazzjonijiet tal-Pulizija u ċivili. Fuq il-medja soċjali l-aħbar inxterdet bħal neħħa ta' berqa u kienet doċċa kiesħa fuq il-parruċċani Agostinjani. Kru ta' One News żar it-toroq li jagħmlu parti minn din il-parroċċa fejn kienet tinħassew id-dieqa tal-Agostinjani. It-toroq dieru jitniżżaw mill-libsa festiva bl-armar tal-festa reġa' sappostu fil-maħżen tal-festa. Persuni qrib l-Agostinjani qalu ma' One News li nataw ordni biex ħadd ma jitkellem fuq dak li ġara. Madankollu s-sit soċjali Facebook kien miżewd b'kummenti li fissru l-għada b'tagħhom għad-deċiżjoni tal-Provinċja li tħassar il-fest Esterna. Sostnew li dak allegat fil-konfront tas-saċerdot ma kellux iħassrhom il-festa li tant ħadmu għaliha. Parroċċani oħrajn qalu li ma jistgħux jemmnu li Fader Debono għandu dawn l-allegazzjonijiet fuq rasu wara li tul is-snin li ilu fit-tmexxija tal-parroċċa għamel ġid kbir u ressaq lejha bosta żgħażagħ Beltin li forsi kienu ntilfu mal-kurrent. Reazzjoni oħra kienet ta' Debono li esprimiet id-dieqa tagħha għal mod kif juqrabata saru jafu bl-aħbar mill-midja. Qalet li tinsab fiduċjuża li se toħroġ il-verità. Rapporti fil-medja qalu li Debono mistenni jitressaq il-qorti tnejn li ġej u jiġi mixlibat ta' akkużi fosthom dik ta' serq ta' oġġetti sagri ta' valur kbir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.